Lodwa it-tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu maħna il-lun il-ġimma 4 ta' Ġunju, il-ħin huwa sal-11:05. Tajjeb, tqajna fl-imkien sabiex intom tagħmlu l-għażla tagħkom għadħul fl-ewwel sena kindergarten għat-tfal Subien. Tajjeb, nirringrazzjawkom li anka l-bieraħ naqattu maħna u fil-laqgħa ta' preparazzjoni fejn iltqajtu wkoll mal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja u sirtu tafu bil-proċess kif se jitħaddem dan il-proċess tagħna ta' dolodu. Bħalissa diġà bdew iċemplu lil dawk li qegħdin fuq quddiem sabiex ikunu ppreparati sabiex minn ftit ieħor tkunu tistgħu tikkomunikaw miegħi hawnhekk ġewwa l-istudju ġewwa wi studio ħalli tgħidulna x'inhi l-għażla tagħkom u anke dawk li qegħdin isegwuna jkunu jafu wkoll hekk kif il-postijiet imtlew. Kif tafu aħna l-laqgħat tagħna naqsmuhom prattikament fi 3 partijiet. L-ewwel parti nibdew bit-talba ċkejkna, it-tieni parti hija nispjegaw ftit fejn wasalna u kif se nimxu u fit-tielet parti nibdew nirċievu l-għażliet tagħkom permezz ta' telefon. Għalhekk mingħajr ma ntawwal iktar nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Nhar il-Ħadd hija l-festa ta' Corpus Christi tal-ġisem u d-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, festa ħafna għażiża lina l-Maltin ukoll, festa marbuta mal-festa tal-ħamis ix-xirka meta Ġesu għamel l-aħħar ikla mal-dixxipli tiegħu u wedhom li jagħtihom lilu nnifsu għalina għall-ħajja ta' dejjem u anke waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija. Sagrament meraviljuż li huwa biss bil-fidi li aħna nifhmuh fejn naraw li din l-ossja u dak il-ftit imbit li jkollu s-saċerdot jinbidlu propju fil-ġisem quddiem ta' Ġesu Kristu. Miraklu straordinarju li nemnuh ħafna aħna permezz ta' il-fidi. Tajjeb li niftakru wkoll, nixtieq insemmi wkoll xi ħadd li qiegħed fit-triq għal qdusija żagħżugħ li miet xi 10 snin ilu ta' 15-il sena ilu, żagħżugħ ta' żmienna Carlos Acutis, twilet minn koppja Taljani, tifel Taljan, però kien inserta kienu l-Ingilterra, kienu Londra meta huwa twilet, dan it-tifel miet ta' 15-il sena u kien miet bil-leukemja, però kien ħajja qaddisa minn mit-tfulija tiegħu kien miġbut lejn il-Knisja, kien anke jdaħħal lill-ommu il-Knisja u kien ikollha tmur miegħu u kellu devozzjoni kbira propju għall-Ewkaristija. Tajjeb, fil-fatt fil-vjaġġi tagħhom meta kienu jmorru fil-vaganzi kien dejjem jieħu ritratti ta' dawn il-postijiet tal-Ewkaristija u kien ħoloq ukoll anke website għax huwa propju bniedem ta' żminijietna kien dilettant tal-kompjuter u kien jaf diġà anke joħloq website anke f'dik l-età żgħira tiegħu. Ftakart fiha propju qegħdin nagħmlu din il-festa tal-Ewkaristija li għalih kellu devozzjoni li huwa kellu devozzjoni kbira għaliha. Nirringrazzjaw il-mulej mela li qiegħed magħna mhux biss spiritwalment anke fl-ispeċi tal-Ewkaristija. Nixtieq li nitolbu wkoll għal uliedkom għall-elżiż tagħkom daw tfal tant ċkejknin li intom tant tħobbu tant tożu u li tant tixtiequlhom ġid. Nitolbu s-Sitna Marija biex takkumpanja lilhom, takkumpanja lilkom bħala l-ġenituri tagħhom u takkumpanja wkoll l-edukaturi li huma jiltaqgħu magħhom tajjeb sabiex takkumpanjana l-kol fil-mixja tagħna bħalma akkumpanjat lil Ġesu stess. Għalhekk nitolbuha l-kol flimkien. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina mitinbi issa fis-sija tal-mewt tagħna. Ġesu Ġuzeppi Marija jitolbu għalina fl-isem tal-Missier u tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, kif għadnilkom il-bieraħ, wasalna fit-tmiem, jew fit-tmiem kważi, fit-tmiem ta' dan il-proċess twil li beda f'Novembru meta ħriġna ir-regolamenti, intom kontu applikajtu għamilna l-polots u publikajna diġà informajnikom kemm għandna postijiet skola tajjeb, anke pubblikajna fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja l-applikazzjonijiet l-oħra li rċevejna tal-aħwa u tal-impjegati tajjeb u anka dawk li diġà, pereżempju l-postijiet ta' St. Francis diġà imtlew tajjeb, allura dawn diġà pubblikati wkoll l-ismijiet tagħhom.
għaliex ittieħdu propju mill-aħwa u minn tal-impjegati, prinċipalment mill-aħwa, hawnhekk huwa l-iktar kriterju li jattira applikazzjonijiet tajjeb. Nixtieq nagħti daqsxejn rendi konta kemm baqgħanna postijiet skola, xi ħaġa li intom tafu issa minn hawn ftit ieħor tidher ukoll fuq l-iskrin tagħkom. St. Albert f'Gura baqgħanna 2 postijiet, St. Angela Msida baqgħanna 3 postijiet, St. Angela Rabat baqgħanna 4 postijiet, St. Angela Ħazzabar baqgħanna post wieħed u baqgħanna 2 postijiet ġewwa Teresa Nuzzo il-Ħamrun. Applikazzjonijiet dolodu għandna 12 il-applikazzjoni għal dawn il-postijiet tajjeb. Nixtieq ninformakom ukoll li jekk inqala xi ħaġa tistgħu dejjem iċċemplulna fuq in-number 79990271. Aħna bħalissa diġà qegħdin nċemplu lil dawk li imisshom, l-ewwel wieħed li għandna fil-lista huwa Zek De Bono u hekk kif ikunu fuq il-linja nistgħu nkellmuhom biex nieħdu l-għażla tagħhom. Yes, Lord, what tajba, Signora? Morning, Azek. St. Angela Rabat, grazie, Signora. St. Angela Rabat. Azek De Bono, u s-senaddu għattini wieħed li għed fit-tini post għanna l-Filip U. Kif għadnilkom il-bira, wara li dolodu intom tamlu l-għazla ta'kom, dina tiġi konfermata permezz ta' email, tajjeb. Il-ġimgħa d-dieħla nikdbulkom u tkunu tistgħu anke twieġbu tikkonfermaw dina l-għażla li tkunu għamiltu dolodu, tkunu tistgħu tikkonfermaw ukoll mhux tikkonfermaw pjuttost tgħidulna li ħadd tikkollaboraw mal-iskola li intom għażiltu, anke tħamlu l-ħlas tal-reġistrazzjoni u għal min kun jixtieq jista' wkoll jimla l-formula tal-waiting list tajjeb. Il-waiting list intuża biss jekk ikonna xi kanċellazzjonijiet minn xi skola. U ovvjament dawn il-postijiet li jekk ikonna min iħassar nofruhom lil kull min imissu u lil min ikun indikanna li jixtieq dik l-iskola. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Filip. St. Albert the Great f'Gura. Grazzi, Sinjura. St. Albert f'Gura għal Filip. U s-sanaddu għal Jake Michael Bellizzi li huwa fit-tielet post. Tajjeb, mela nkomplu mbagħad permezz tal-email fejn tistgħu tagħmlu dawn l-affarijiet kollha. Saħda wkoll intellaw fuq il-lista fuq il-website fil-paġna tal-iskejjer tal-Knisja Yes, Lord, what tajba, Sinjura? Hello, Alġi? Yes. St. Angela Msida, grazie, Sinjura. St. Angela Msida għal Jake Michael Bellizzi. U s-sanaddu għal Luka Dalli li għad fil-raba post. Yes, Lord, what tajba, Sinjura? St. Angela Rabat, yes, grazie, Signora. Grazie, St. Angela Rabat. Għal Luka Dalli. U s-senaddu għal Kian Kordina, tajjeb, li għad fil-5 post. Yes, Lord, what tajba, Signora? Bonġu, għal Kian. St. Angela Zabbar. Grazzi, Signora St. Angela Zabbar għal Kian Kordina. U reġija tgħidli li St. Angela Zabbar kellna post wieħed u hekk issa St. Angela Zabbar imtela wkoll. Tajjeb, għandna l-ewwel tnaqqis fil-għażla tagħkom. Xi ħadd jekk yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Noa. St. Angela Msida, grazie, Signora. St. Angela Msida għannu Buħaġar u sanaddu għal Matteo Cortis li għad fis-7 post. Jekk xi ħadd
kun jixtieq xi ħaġa mill-iskejl li ġiġa huma mimlijin, pereżempju ta' St. Francis. Yes, l-odwa tajba, Sinjura? St. Albert il-Fgura, grazzi, Sinjura. St. Albert il-Fgura għal Matteo Cortis. U għek imlejna l-ewwel paġna. Tajjeb, u l-Fgura wkoll kull ma kellna żewġ postijiet li ħadhom Filip u Matteo Cortis. Tajjeb, u din l-iskola, din il-kindergarten imtliet ukoll. Għalhekk issa baqa' għandna postijiet ġewwa St. L-odwa tajba, Sinjura? Mela, se nagħmlu fuq Mattias Teresa Nuzzo. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Teresa Nuzzo għal Mattias Karwana. Tajjeb. Yes, l-odwa tajba, Sinjura? Yes, għal Jack St. Angela imsida. Iċċekkja li da Teresa Nuzzo. Mela St. Angela msida, Jack Mamo. U tjajdu li koll li St. Angela msida imtliet u koll. Tajjeb, ma naf. U jien nixtieq li niċċekkjaw ukoll daqsxejn Teresa Nuzzo jekk kenni żewġ postijiet għax kull ma kellna żewġ postijiet u jien ikolli ngħid li ġiġa kellna żewġ għażliet naraw daqsxejn. Waħda post wieħed, all right, mela forsi impressjoni tiegħi. Ma ħjarek niċċekkjaw, grazzi. Yes, hawn l-odwa tajba, Sinjura? Għal Matteo Teresa Nuzzo Ħamrun. Grazzi, Sinjura. Grazzi, u għek Teresa Nuzzo imtliet issa wkoll, kull ma kellna żewġ postijiet ukoll. Tajjeb, u kull ma baqgħna żewġ applikazzjonijiet oħra u baqgħna postijiet. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu. Għal Jamie St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi, St. Angela Rabat għal Jamie Muscat. U se ngħaddu għal Daniele Barbara, naraw se tkun l-għażla tal-mama tiegħu. Ma nasibx li baqala ħafna għażla fil-fatt għax nasib l-unika postijiet li baqanu ma St. Angela Rabat. Yes, l-odwa tajba, Ser. Bonġu. St. Angela Rabat. Grazzi, Ser. Grazzi, St. Angela Rabat għal Daniele Barbara. St. Angela Rabat. Dawk kienu 12 l-applikazzjoni li kellna għal din is-sezzjoni. Sawa St. Angela Rabat imtliet ukoll tajt l-reġija. Nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna, naħseb sajtuna fuq l-iskrin l-applikazzjonijiet tar-Rabat minn ċert. Dana kollu però nistgħu nikkonkludu hawnhekk, nirringrazzjawkom tal-kollaborazzjoni tagħkom tal-li segwejtuna. Tajjeb, tisimgħu minn għandna l-konferma ta' din l-għażliet tagħkom, ngħaddu din l-informazzjoni d-dettalji tagħkom lill-iskejjel sabiex huma l-qudiem ikunu jistgħu jikkomunikaw magħkom u jinformawkom kif x'hemm bżonn isir qabel il-bidu tal-iskola u meta tibda l-iskola u d-dettalji kollha tal-iskola. Nirringrazzjaw lilkom, nirringrazzjaw wkoll il-kollaboraturi kollha li għandi miegħi hawnhekk tal-ħidma tagħhom sabiex dawn is-sessjonijiet jimxu b'mod tajjeb, ħafna tajjeb. Nirringrazzja lin-nutar li fin-nuqqas tal-preżenza tagħkom kien jagħtaw dejjem jiċċertifika il-polot u l-għażliet li intom għamiltu. Nirringrazzjah tal-paċenzja kbira tiegħu tal-li segwina dejjem. Il-nutar Robert Aquilina, mbagħad għandna l-Miss Josette Hammenborn li kienet tikteb l-ismijiet ta' tfal fuq il-listi tal-iskejjel, il-Miss Rachel Buħaġar li kienet titrasferixxi din l-informazzjoni għal fuq il-database fuq il-computer sabiex imbagħad tkun faċli għalina li noħorġu l-listi u nikkomunikaw magħkom, nirringrazzjaw wkoll. Nirringrazzjaw il-Fader Mark Ellul, il-kap tas-seminarju tal-Arċisqof, tal-kollaborazzjoni tiegħu f'kull sessjoni li konna tal-għażliet u nirringrazzja f'ismu wkoll il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja li magħhom aħna naħdmu u nikkollaboraw. Nirringrazzjawhom ħafna tas-support tagħhom.
Bat għandna l-Miss Cynthia Kassar, il-kap tal-Uffiċċju għat-Dħul fl-iskejjel tal-Knisja li tikkoordina dan ix-xogħol kollu, tieħu ħsieb id-dettalji kollha u tieħu ħsieb ukoll lili u n-nies li jaħdmu magħha sabiex kollox jimxi sew. Dan ix-xogħol jitlob ħafna reqqa, ħafna attenzjoni li ma jsiru żbalji tajjeb għaliex nifhmu li kemm hija importanti li jintom u l-interess kbir li jintom l-tfal tagħkom ikollhom fair chance li jidħlu fl-iskejjel tal-Knisja. Għalhekk nirringrazzja ħafna tar-responsabilità kbira li hija ġġor. Mbagħad għandi lill-Miss Annalise Vella li taħdem ma' Miss Cynthia Kassar u ma' Miss Josette Hammenborn li jaħdmu fl-istess uffiċċju li kienet issa din iċċemplilkom u anka tieħu ħsieb it-telefonati u anka l-emails u ħafna xogħol ieħor li jsir fl-uffiċċju. Magħhom ukoll li kienet jgħaddili t-telefonati tagħkom għandna lill-Mister Marjante Abela wkoll nirringrazzjaw tal-ħidma tiegħu f'dan il-qasam. Nirringrazzjaw ukoll il-Wi Media tas-servizz li huma jagħtuna lill-uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof u anke fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. Nirringrazzjawkom tal-attenzjoni tagħkom, nawguralkom edukazzjoni sabiħa għal uliedkom u l-ġurnata t-tajba.